F'konferenz tal-aħbarijiet li tula x-xemx ftit li xejn feġġet minn wara sħab, Bernard Grech xorta spiċċa jwaħħal fiha wara li nqabad jaqra mill-fuljet li suppost nieda hu stess. Dan f'konferenza stampa li fiha Bernard Grech kellu jnieti s-suppost viżjoni tiegħu, iżda din baqgħet waħda vaga ħafna bid-diskors ta' Grech innifsu ma jmiss mal-ebda punt li kien hemm f'dan il-fuljet. Il-fuljet li suppost kellu jiġbor il-viżjoni li suppost għandu Grech der li kien ġdita għalih u li ma kien raħ qatt qabel. Iżda meta mistoqsim il-ġurnalista One News għaliex kien qiegħed jaqra dan il-fuljet bħal donnu għall-ewwel darba waqt il-konferenza stampa stess, Grech ipprova jbenġilha. Ma nistax ma ninnotax innotajtek anke waqt din l-attività tqalleb f'dan il-fuljet li suppost ħriġt inti. Tafx fiha din il-viżjoni inti iva jew le? Colin, iva nafx fiha din il-viżjoni hemm parti integrali minnha, m'għandix għalfejn ngħidlek u nispjegalek għalfejn biet inħares l-isfel ma nispjegalek, jiena mbagħti ħafna mix-xemx, ix-xemx tammixni u kultant ħin irid inħares l-isfel. Dan għalkemm kif jixet ir-ritratt, Bernard Grech evidentament kien qed jaqra bir-reqqa dak li kitbulu fil-fuljet qabel jitla' biex jagħmel id-diskors tiegħu. Evidentament mitluf jipprova jiġġustifika il għaliex kien qed jaqra l-fuljet daqs li kieku raħ għall-ewwel darba huwa spiċċa jgħid li poġġewlu l-podju b'tali mod li ma tamxux ix-xemx. Dan għalkemm wieħed ma jistax jimmaġna kif kien jiġi jidher fil-filmati kieku ma poġġewx daru lejn il-veduta. Kont bil-fuljet miftuħ ifhem qed taqrah kont qiegħed. M'għandi ebda problema li ngħidlek għalhekk. Fil-fatt għalhekk anke l-podium qiegħed iħares lil mix-xemx biex proprju jiena ma jammixlix għajnejja.